Il-nepotija tal-kappilla. Aru kaxa, veru aru kaxa. Sur kappilla, sur kappilla. Iva, zi, edin jajtu li xaktarx li ħarat maċi wahda. Ħarat maċi wahda. Da, edin daqqa wahda. Ejja, ħafef, ħafef, muxin li raġi sew minnem ħammaru. Kif inni din, maġi Roberta? Ostenna, stejt, inta xin t-ieda fris bħal-ħassa. U jina għandim sa' nifsa' għajja bħal-issa. Zul ħana għaddej. Xin jur, ħalli nix nisbalja. Fis-sakra, ma fjinta fis-sakra, imma n-nepotija tal-kappillat. Bir-rispet kollu lek, sur kappillat, taf. Jina għajna jgħal posto meni, u naf li d-bira tajni ta' karotza, laqti ta' kempjen li ġizin, kemma l-lum, l-lum għani għeda, ti xaqqa ma ġoventu. Marelli tajt li qalbi għan xo wieħed jiġri ġo din id-dar. Ben komplot ġuħan, komplot kontrija, biex tħamburu wiċi, dak li udan! Isma, fuq di l-bicċa xorta kamriri, għattu li ġeċi kamriri ġuħadari. Isma, għarina ma lix kamriri da, jene ġeċi ħakna. Benedikt tisikka fil-la. Kuhin bilka, Serafina. Kemmu għallu l-kappillan, għaw mill-li jideraw, biex kħazin, zoqqo f'tajjeb isma. Jiena mandek xafet inti ta' minni ta' għaxina vera ninqala, uż vera signorina Gisella kemm ninqala l-borma li. Meta trid eċċellenzeja mija jħonu rid il-kamra tas-sodda. Isma, jiena waħdi se norqod waħdek. U għax jiena niddejja waħdi. Oh, b'daqshekk, ara taf x'nagħmlu issa. Nagħmlu sodda fil-kamra tal-kappillan, fil-kamra tas-sodda. U orqod hemm miegħu. Il-kappillan jorqod miegħi? Għaliex, ma jiġbox. Lili, għajġi, imma għaxin joġbok turin il-kamra tas-sodda, eh? Kollox sew eċċellenza. Wara. Lili, ninsisti, wara jtina. Ma mhux etikett, jiena. Nieħu għalija, Serafina. Kollox sew jekk qed tinsisti, ejja. Ma lajtix il-kelma kienu jafu li jinġej mid-dera. Għalhu kost ħafna. Ara niġej, Serafina! Imma jħassral fejn hija titkellimniek, sur Pippo, jinlaqqas biss għamiltlek xejn. Tista' tgħidli x'inti tagħmel ma' indur! U għaliex qed għaddur hekk? Xinta bibet ħalli! Nimeta noħqata kbira! Noqgħod indur għaċ-ċirkolazzjoni ħalli d-demma jaqgħod. Isma' hi, inti qed tixorbu dan il-naqra kafè għasem taħbiżhom nixorbu jien! Ma noħroġ mill-bib ta' barra iktar, x'waħda għamilli Pippo! Ma toqgħodx tikbisha biħadiek, kemm idher taħt l-għajnejn tiegħek jiena. Ma xejn, il-Pippo ma jixraqlekx. Minn dak x'inhek jista' jlaħħaq miegħek. President tal-każin tal-banda, president tal-banda l-ħamra, sidku tar-raħal. Dejjem hemm qassam nemmu raw jingħam, dejjem hawn lest għalik. Toqgħodx tikbisha biha. Huwa nirranġaħin jekk iġu taħt dejja bħalissa, is-sur Pippo, dak xitan, jabu ġarru li hu nirranġaħin. Ġofan, mhux se jgħid mhux lax għandek x'tagħmel int ejja, iġri iġri, ħafet, oħroġ li, oħroġ li barra bħalissa, imxi, mhux lax għandek x'tagħmel, itla! Sinjorina Gisella! Il-kumpanija teatrali ħnaf ir-rieħa għall-Kunsill Lokali tal-Imsida għandhom il-pjaċir jistednukom għal-kummidja fit-tletati fuq kitba ta' ġogat il-nepotija tal-kappillan il-ġimgħa 6 ta' novembru u s-sibt 7 ta' novembru fis-seba' u nofs ta' filgħaxija f'dar Fradigu Triq Villambroża il-Ħamrun. Idħul għal-kummidja huwa bl-aħlas tiġi apprezzata donazzjoni b'riżq dar Fradigu. Biljetti għal-kummidja jinkisbu minn dar Fradigu l-Ħamrun jew mill-Kunsill Lokali tal-Imsida jew minn Bella Żammit tal-Imsida. Ejjew uħudu pjaċir.